Assis tressa quddiem il-qorti ta' Għawdex akkużat b'abbuż fuq 3 minorenni bniet. Il-qassis li għandu madwar 40 sena huwa wkoll għalliem fi skola sekondarja f'Malta fejn jgħallem ir-reliġjon. Il-qassis tela t-taraġġ tal-qorti jagħti wiċċu u l-każ instema' fil-magħluq wara talba li għamel l-avukat tiegħu Carmelo Gallia. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Paul Coppini ordnat ukoll divjet fuq ismu u għalhekk il-mezzi tax-xandir ikunu qed jiksru l-ordni tal-qorti jekk ixandru ritratti li jistgħu jikxfu l-identità tiegħu. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija bdew ftit tal-ġimgħat ilu u intensifikaw fl-aħħar jiem. Tul dawn l-investigazzjonijiet il-Pulizija kellmu diversi persuni li b'xi mod jew ieħor huma involuti f'dan l-allegat każ. Għalkemm imkejjen qrib il-każ sostnew li persuni li possibilment huma xhieda qegħdin isibu diffikultà biex jitkellmu, partikolarment dawk ta' età żgħira. Il-qorti tat il-ħelsien mill-arrest lil qassis u għalliem fuq garanzija personali u depożitu ta' eluf ta' euro.